Pajjiżna ma ndirizzax l-isfidi kbar li ġabet magħha żieda enormi fil-popolazzjoni u ċar il-gvern tefa' taħt it-tapit il-problemi kbar ta' traffiku, iż-żieda fil-prezzijiet tal-proprjetà, il-pressjoni fuq l-isptar, l-iskejl, l-elettriku, id-dranaġġ, kif ukoll il-livell tal-pagi f'pajjiżna. Dwar dan kollu tkellem l-eks Ministru Laburista Evarist Bartolo illi għamel twissija ċara. Pajjiżna b'530,000 persuna diġà mhux ilaħħaq, allura se jiġri meta nisplodu għal 800,000. Fit-Times Evarist Bartolo appella sabiex ma nibqgħux naraw sa mneħerna u noħolqu pjan serju fit-tul, pjan ta' żvilupp li jkun sostenibbli kemm soċjalment kif ukoll mill-aspett ekonomiku. Bl-eks Ministru Laburista jkun dirett fi kliemu, hemm bżonn inbidlu il-mudell preżenti. Evarist Bartolo jgħid li ma nistgħux nibqgħu niddependu biss fuq il-kostruzzjoni u s-settur turistiku u saħaq li l-pajjiż irrid irawwem setturi ekonomiċi oħrajn, xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista ilu jinsisti dwarha snin sħaħ. Fl-artiklu tiegħu Bartolo jgħid li l-pajjiż bħalissa qed jesperjenza nuqqas ta' viżjoni fit-tul, sitwazzjoni li taf sansitra tiddeġenera aktar jekk nibqgħu nitkaxkru mal-kurrent mingħajr ebda direzzjoni.